Gvern u oppożizzjoni jaqblu fuq it-triq il-qudiem dwar il-ħidma li hemm bżonn għall-paċi fil-Lvant Nofsani. Id-deputat Prim Ministru kap tal-Kamra Ian Borg qal li l-attakki ta' 7 Ottubru li għadda f'Iżrael sabu l-kundanna ta' Malta u l-Parlament Malti. Qal li l-ħażin jibqa' ħażin iwettqu minn wettqu. Qal li s-sitwazzjoni żvolġit ruħha f'kollas umanitarju bis-sitwazzjoni f'Gaza, fix-Xatt tal-Punent u issa fil-Libanu tmur għall-ar. Tenna li Iżrael għandu dmir li reazzjoni tiegħu ma tkunx sproporzjonata u tibqa' mal-liġijiet internazzjonali. Ikkundanna l-attakki bil-missili tal-Iran fuq Iżrael u qal li l-Iran ukoll irid jonora l-obbligi internazzjonali tiegħu. Semma kif il-Ministeru qed isegwi 10 persuni ta' ċittadinanza Maltija fil-Libanu li kif iħossu li jridu joħorġu mill-pajjiż Malta tikkoordina l-ħidma biex jiġu lura. Appella biex il-Libanu jingħata l-għajnuna biex l-istituzzjonijiet tiegħu jaħdmu mingħajr intħil u sellem ukoll is-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta li jinsabu l-Libanu mal-UNIFIL bħala parti mill-Forza ta' Paċi tan-Nazzjonijiet Magħquda u qal li s-soluzzjoni f'dan ir-reġjun hija twaqqif ta' żewġ stati, il-ħelsien tal-ostaġġi Iżraeljani u li tittaffa s-sitwazzjoni umanitarja mwera. Huwa qal li Malta ħadmet bla għeda u anke minn ħdan in-Nazzjonijiet Magħquda lejn soluzzjonijiet ta' dan il-konflitt. It-tislima lis soldati Maltin fil-UNIFIL iġġeddet ukoll mix-Shadow Minister Beppe Fenekadami u għatenna l-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni għal kundanna tal-massakru tal-Ħamas bħallum sena u qal li dan wassal għal konsegwenzi devastanti mhux biss għal Iżrael imma anke għal Palestinjani f'Gaza fejn sallum inqatlu 40,000 ruħ u fix-Xatt tal-Punent. Qal li l-Ħamas mhuwiex il-poplu Palestinjan u li Iżrael għalkemm għandu obbligu jiddefendi artu ma jistax joqtol nies innoċenti. Ikkundanna bla riserva il-militanti tal-Hezbollah u lill-Iran li qal qed issostni gruppi terroristiċi minn wara l-kwinti. Dr. Fenekadami qal li l-Oppożizzjoni tkompli tagħti l-appoġġ tagħha lill-Gvern anke f'ħidmietu fin-Nazzjonijiet Magħquda iżda appella li biex kif għamlu pajjiżi oħra Ewropej jirrikonoxxi wkoll il-Palestina bħala stat.